Bdew ix-xogħlijiet fuq proġett fil-post fejn jiltaqgħu t-toroq bejn is-Siġġiewi u Ħażebbuġ fit-Triq L-Imdina wara li tfassal proġett biex itaffi d-diffikultajiet tal-konġestjoni tat-traffiku flimkien mar-riskji ta' inċidenti f'din ir-rotta ewlenija. Permezz ta' dan il-proġett li se jsir b'investiment ta' madwar €1,000,000, l-Infrastructure Malta se tneħħi roundabout li hemm bħalissa sabiex minfloka jinħolqu korsiji diretti li jaqdu rotot differenti li jaqsmu kontra xulxin f'dan is-salib it-toroq. B'riżultat ta' dan il-ħin tal-ivvjaġġar f'din iż-żona mistenni jonqos b'madwar 30%. One News żar l-inħawi flimkien mal-perit Rejfil Abdilla li huwa d-direttur eżekuttiv fuq il-proġetti u l-implementazzjoni fih dan l-Infrastructure Malta. Huwa spjega li l-Aġenzija qed tagħmel l-aħjar użu tal-ispazju biex tiftaħ ta' korsiji ġodda. Fil-fatt parti minn Triq L-Imdina qrib l-istess post fejn illum hemm ir-roundabout se jkollha żewġ korsiji ġodda biex titwessa għal 3 korsiji f'kull direzzjoni. B'hekk fil-waqt li dawk li jkunu jridu jduru mas-Siġġiewi lejn Ħall-Qormi u Ħażebbuġ jew bil-kontra jkunu jistgħu jużaw il-korsiji diretti, dawk li jkunu qed jaqsmu minn Ħażebbuġ lejn Ħall-Qormi jew bil-kontra jkollhom żewġ korsijiet tista' tgħid iddedikati għalihom biss. Huwa spjega wkoll kif se jkunu qed jaħdmu s-sistemi ta' dwal ta' traffiku sabiex jipprioritizzaw dawk il-karreġġati li jkunu l-aktar qed jintużaw. Ħajkunu qegħdin issettjati biex jagħtu priorità fejn l-iktar tkun il-flow, mela jekk il-flow qed iktar qawwija biex toħroġ dik il-korsija minn Siġġiewi lejn Ħall-Qormi ħajagħtu priorità lil dik filwaqt li ħajkun hemm żewġ korsiji li telgħu lejn Ħażebbuġ u dawk ħajkunu qegħdin jalternaw fil-ħinijiet bejn. Il-Perit Abdilla tkellem ukoll dwar l-andament tax-xogħlijiet tul il-proġett u spjega li bdew ix-xogħlijiet ta' tħejjija fuq il-post. Il-fażi li qed naraw bħalissa qegħdin inneħħu l-arbli u l-kurduni biex inkunu nistgħu niftħu l-ispazju. ċerta xogħol qed isir matul il-ħin tal-lejl biex ma jtellifx it-traffiku tal-ġurnata. Ix-xogħol imbeda issa kif spiċċaw l-iskejjel u maħsub li tlesta qabel l-aħħar ta' Settembru. Dan mhuwiex l-ewwel titjib li l-Infrastructure Malta qed tagħmel f'din ir-rotta ta' Triq L-Imdina bejn Ħall-Qormi, is-Siġġiewi u Ħażebbuġ. Fil-fatt ftit ġimgħat ilu lestit proġett ta' kisem il-ġdid u manutenzjoni ta' triq is-Siġġiewi, it-triq ewlenija lejn din il-lokalità. Flimkien ma' dan, is-sena li għaddiet inbniet ukoll mill-ġdid il-karreġġata fid-direzzjoni lejn in-nofsinhar tal-parti ta' Triq L-Imdina li tgħaddi mill-qalba ta' Ħall-Qormi sabiex jitnaqqsu l-konġestjoni u tniġġis tal-arja f'din iż-żona wkoll.